Is-sena 2014 kienet waħda fejn Malta irreġistrat titjib fil-qasam ta' drittijiet tal-bniedem. Tgħid dan il-Fondazzjoni People for Change fit-tieni rapport annwali tagħha dwar id-drittijiet tal-bniedem f'Malta. Fir-rapport tgħid li għalhekk għandu jkun hemm element ta' ottimiżmu kawt minkejja li f'xi oqsma għad hemm tħassib. Fost oħrajn issemmi kif kien pożittiv il-fatt li l-2014 kienet immarkata bidħul tal-Unjoni Ċivili. Jinnotaw b'mod pożittiv ukoll il-fatt li bdiet il-konsultazzjoni dwar il-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Bniedem u l-Ugwaljanza u l-Politika tal-Integrazzjoni. Pożittiv ukoll l-impenn biex ma jkunx hemm tfal f'detenzjoni u l-leġiżlazzjoni biex titejjeb is-sistema tal-ażil li tingħata aktar protezzjoni lil persuni traffikati u vittmi oħra ta' kriminalità. Jinnotaw ukoll li kien hemm titjib fid-drittijiet ta' tfal fosthom bil-liġi li żiedet l-età ta' responsabilità kriminali. Li baqa' jħasseb lil din il-fondazzjoni huwa l-fatt li l-2014 reġgħet rat il-mewt ta' eluf ta' immigranti li provaw jaqsmu mill-Libja. Jinnotaw ukoll kif wara sentejn kien ippubblikat ir-rapport Valencia. Rapport ta' imħallef li jagħti ħarsa lejn il-mewt ta' immigrant u li nżamm sentejn moħbi mill-amministrazzjoni ta' Lawrence Gonzi. Fil-fatt kien il-Prim Ministru Joseph Muscat li pubblikah lejn tmiem is-sena li għaddiet u minn dan ir-rapport irriżultaw qatt ta' nuqqasijiet fis-sistema ta' detenzjoni. Ħasseb ukoll lil din il-fondazzjoni il-każ ta' Leisure Clothing fejn is-sidien tal-fabrika huma akkużati bit-traffikar u esploitazzjoni ta' persuni. Filwaqt li jirrimarkaw ukoll ir-razziżmu u l-intolleranza u kif għad hemm każi fejn dawn ma jkunux irrapportati biżżejjed. Meta tħares lejn l-istampa kollha, il-Fondazzjoni tgħid li matul din is-sena qed tistenna aktar titjib f'dan il-qasam tant importanti.